Meta nirreferu għal proġett ta' Schreiber, inkunu qed nirreferu għal sit ta' aktar minn 20,000 metru kwadru li eventwalment se jara bidla drastika. Dan kif imħabbar fil-budget għas-sena li għaddiet. Parti minnu se tkun iddedikata għal Health Hub li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru għas-Saħħa, ċentru għal komunità taħt il-Ministeru għal Familja u Solidarjetà Soċjali u parti oħra se tkun spazju miftuħ. Proġett estensiv u kien għalhekk li l-Gvern għażel il-korporazzjoni responsabbli mir riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bħala l-entità li se tikkoordina x-xogħlijiet li se jsiru. Ma' One News, iċ-ċermen tal-korporazzjoni, Stefan Drinzo Azzopardi, spjega li ċertu xogħol diġà beda. Bl-ewwel pass ikun li jkunu rilokati entitajiet u faċilitajiet li bħalissa qed jokkupaw il-post. Bħalissa ninsabu fil-fażi fejn din namlu il-proġett ta' rilokazzjoni tal-klabb tal-Boċċi fejn ninsabu bħalissa li da se jiġi rilokat għal żona oħra ġewwa Raħal Ġdid stess u fil-fatt qegħdin naġġudikaw it-tenders biex isiru x-xogħlijiet. Pass importanti li jwassal għall-iskavar taż-żona. Dwar dan il-korporazzjoni diġà resqet quddiem il-Bord tal-MEPA l-applikazzjoni għal permessi. Biex imbagħad jibdew xogħlijiet oħrajn illi fil-fatt qed nistennew ukoll il-permessi relatati mal-iskavar ta' dan is-sit. Challenge kbira li għandu dan is-sit huwa l-fatt li għandek ħafna skavar qegħdin naraw ħitan għoljin, hemmhekk għandek irdim li sar wara l-tieni gwerra dinjija u allura għandek biċċa xogħol estensiva li tfisser li għandek bżonn proġett kbir anke biex tagħmel il-clearance. Min barra dan il-korporazzjoni se tkun responsabbli wkoll mir-riġenerazzjoni tal-ispazju miftuħ. Drinzo Azzopardi sostna li l-korporazzjoni se tara li l-ispazju miftuħ ikun żviluppat b'mod li jkun ta' servizz utli għal familji f'din iż-żona. Naħseb illi nkun qegħdin nagħtu servizz importanti fin-naħa t'isfel ta' Malta f'din iż-żona illi qiegħed toffri spazju miftuħ, spazju li jkun qed joffri faċilitajiet diversi għal familji b'mod in ġenerali, għal tfal kbar. U naħseb li huwa xi ħaġa pożittiva ħafna li se tħalli impatt mill-aktar pożittiv għal dan il-parti f'dan ir-reġjun viċin ta' wkoll tal-Port il-Kbir imma wkoll f'din il-qalba ta' fejn għandek densely populated area illi jixirqilha li jkollha proġett bħal dan.